Tajjeb ngħidu li anki l-kola l-ammont li tħabbar ta' 9 euro u 9 ċentesmu huwa sinifikanti biss naħseb jekk tikkar kola tiġi qisha 5% żieda fil-pagamentha. Issa aħna dejjem nitkellmu fuq il-pagamentha u li għandha tola. Ovvjament dan mhuwiex il-pass definittiv, però huwa żgur pass lejn id-direzzjoni it-tajba. Kellu wkoll iż-żidiet fil-pensjonijiet, għajmin naħseb illum il-ġurnata kważi laqqas saret aħbar għax kull sena ikun hemm żidiet fil-pensjonijiet. Iwiżnu l-aktar lil min hu batut. Aħna dejjem ngħidu li l-ekonomija ma tista' qatt titkellem u tgħid li għandek ekonomija tajba jekk qatt għandek il-faqar, jekk inti ma twiżinx lil batut. Dawn il-proposti jindirizzaw dik il-ħaġa. Tajjeb li biex tindirizza l-faqar u lil batut tkun speċifiku.